Father Peter Saracino Nglot mhux bis-serva ta' rettur tal-Università, imma wkoll bħala kap tad-Dipartiment tal-Filosofija għal 25 sena sħaħ. Fl-1996 post Father Peter Saracino Nglot bħala kap tad-Dipartiment kien ħadu l-Professur Joe Frigieri li wkoll kien tallem il-filosofija minn għandu. Jiena lil Father Peter niftakru mhux biss bħala dak li għallimni l-filosofija meta kont għadni student l-Università, imma wkoll bħala kollaboratur fid-Dipartiment. Father Peter kellu viżjoni wiesa u l-kontribut tiegħu f'diversi oqsma mhux biss tal-ħajja soċjali Maltija, imma wkoll fuq ix-xena internazzjonali verament kienu jirriflettu l-erf, il-prudenza u anki t-tjubija tiegħu. Jiena naħseb li l-Università, il-Knisja Maltija u l-pajjiż kollu għandhom dejn kbir lejh. Student ieħor li tgħallem il-filosofija taħt Father Peter Saracino Nglot u Dr. Mario Vella, ex-President tal-Partit Laburista, studjuż u awtur. Saracino Nglot kien edukatur, l-aqwa lezzjonijiet tiegħu ma kienux dawk formali ta' ġewwa l-lecture room, iżda dawk li kienu joħorġu mid-diskussjoni informali mill-kolliżjoni, mill-ħabta bejn l-ideat tiegħu u l-ideat ta' min kien jitkellem miegħu. Naħseb li permettek Saracino Nglot inkoraġġixxa lil ħafna persuni tal-ġenerazzjoni tiegħi u naħseb ġenerazzjonijiet oħra wkoll li jaqbdu toroq ta' ħsieb u ta' azzjoni inkluż l-azzjoni politika li ta' sikwit spiċċaw f'direzzjoni li huma kienx jaqbel magħha. Jien kont wieħed minn dawn. Dr. Mario Vella li milita fil-kamp politiku oppost ta' Saracino Nglot fl-1989 ippubblika studju kritiku ta' ħsieb filosofiku ta' Peter Saracino Nglot, Reflections in a Canvas Bag, Beginning Philosophy Between Politics and History. Fl-ktib li qed issemmi ktib ta' kważi 24 sena ilu issa, ipprovajt inqiegħed il-ħsieb ta' Saracino Nglot fil-qafas tal-kuntest soċjali, tal-kuntest politiku, storiku tiegħu biex nistudja ir-rabta bejn il-ħsieb tiegħu u l-iżvilupp politiku ta' pajjiżna. Sa dan it-tant kemm il-Partit Laburista kif ukoll il-Partit Nazzjonalista esprimew is-soba tagħhom għall-mewt tal-Professur Peter Saracino Nglot. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat iddeskriva lil Saracino Nglot bħala protagonista ewlieni tal-ħajja intellettwali ta' pajjiżna. Għamil nażliet politiċi differenti minn xulxin iżda ir-rispett u l-istima tagħna lejh bħala bniedem, bħala studjuż, bħala saċerdotu, bħala Malti li ħab lil pajjiżu kienu għoljin ħafna. Joseph Muscat qal li minkejja dawn l-għażliet kien hemm mart komuni ta' soċjetà aktar ġusta, aktar tolleranti u aktar miftuħa.